Lejliet l-ewwel tas-sena b'differenza fejn l-aqwa artisti lokali se jkunu qed joffru festa ta' ferħ lil eluf ta' Maltin u turisti li se jattendu l-Belt Valletta. L-attività prinċipali se ssir fi Pjazza San George filwaqt li se jkun hemm ukoll diversi attivitajiet fil-pjazza taħdejn il-Katidral ta' San Ġwan u lokalitajiet oħra fil-kapitali. Il-qofol ta' ċelebrazzjonijiet jintlaħaq mat-tokki ta' nofs il-lejl fejn mistennija sorpriża. Waqt li żar l-aħħar preparamenti il-Ministru tat-Turiżmu Carmenu Vella saħaq li bi-sforz kollettiv irridu noħolqu aktar attivitajiet matul is-sena biex inkomplu nirriġeneraw il-Belt Valletta. Iċ-Chairman ta' V18 Jason Mikallef fisser x'għandu jistenna l-pubbliku li jattendi għal dan l-avveniment uniku tal-lejla. Din hija ċelebrazzjoni ta' poplu wieħed u ħassejna u ħsibna li mhux biss l-istazzjonijiet lokali jingħaqdu f'xandiera diretta, imma wkoll postijiet differenti, ġifieri pjazzas differenti fil-Belt Valletta jistgħu jgawdu dak li se jkun għaddej f'Misraħ San George. Huwa fakkar fil-wirjiet bidwali mlewna u l-mużika fuq il-faċċata tal-Palazz tal-President li l-lejla se jittellaw kull siegħa mis-6:30 il quddiem. Preżenti wkoll is-Segretarju Parlamentari għall-Kultura José Herrera qal li matul din is-sena il-Gvern kien impenjat biex jirriġenera l-belt bl-attivitajiet u għal dan il-għan saħħaħ il-kalendarju artistiku. Żied jgħid li dan kellu impatt fuq in-negozju tal-belt li ra żieda sostanzjali. Barra minn hekk is-Sindku tal-Belt Alexej Dingli appella biex jintuża trasport pubbliku biex jiġu evitati il-konġestjonijiet. Għaldaqstant inħeġġu lin-nies ma jaqtawx qalbhom mit-temp kiesaħ u llejla jmorru jiċċelebraw fil-belt.